L-erba' filgħodu bdew jitqasmu laptops personali lil kull student u studenta ta' 7 sena, kemm fl-iskejjel statali kif ukoll dawk tal-Knisja u l-privat. Din l-inizjattiva tagħmel parti mill-proġett governattiv One Device per Child b'investiment ta' 54 miljun euro minn fondi nazzjonali u dawk Ewropej u tirrappreżenta pass storiku biex tinelep id-diviżjoni diġitali u tinbena ġenerazzjoni lesta għall-futur. L-ewwel fażi se tkun għall-istudenti tas-7, 8 u 9 sena. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Fondi Ewropew u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi żaru l-Iskola Medja tan-Naxxar fil-Kulleġġ Marija Reġina fejn bdew jitqasmu dawn il-laptops. L-edukaturi se jibbenefikaw ukoll minn taħriġ kontinwu biex jintegraw b'mod effettiv l-għodod diġitali fil-klassi. L-inizjattiva għandha warajha 4 miri ewlenin: it-titjib tal-aċċess għall-edukazzjoni fl-iskola u fid-dar, il-promozzjoni ta' tagħlim inklusiv u ta' kwalità għolja għal kull student, is-saħħa tal-impenn diġitali u t-tisħiħ ta' trasformazzjoni edukattiva ta' Malta u tnaqqis fir-rata ta' studenti li jħallu l-iskola kmieni. Minn barra l-laptops il-proġett jipprovdi wkoll kontenut diġitali b'riżorsi allineati mal-kurrikulu nazzjonali u bekk jagħmel it-tagħlim aktar interattiv u attrajenti.